Imnied il-programm ta' avvenimenti ta' Festivals Malta s-sena 2026 u l-istrateġija l-5 snin li ġejjin tal-Aġenzija. Il-programm l-2026 inkludi 11 il-festival, 5 festi nazzjonali u mużika fost oħrajn. Il-kalendarju jiskatta f'Jannar bil-Valletta Barok Festival u jalaq bi Triple S's Festival f'Novembru. Jinkludi wkoll festival ġdid bl-isem ta' Valletta Gidar Festival u l-iżvilupp ta' Ritmu Roots Festival Festana fost oħrajn. Festivals Malta ħabret ukoll l-istrateġija tagħha l-5 snin li ġejjin, Festivals and Beyond 2026-2031, viżjoni li intiża li ssaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn l-entitajiet governattivi u privati fih dan il-kultura li tagħmel il-festivals tal-Aġenzija aktar aċċessibbli u li tagħti priorità lill-komunità artistika. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara spjega li l-istrateġija hija prodott ta' proġett rigorus li involva diversi artisti u stakeholders. Fuq kollox l-iktar ħaġa importanti mill-4 pilastri li għandna f'din il-viżjoni, f'din l-istrateġija hija li naraw aktar xi jridu n-nies minn għandna. Dawk li attendu l-festivals fil-waqt li dawk li qatt ma resqu li avvenimenti li aħna norganizzaw nersqu aktar lihom biex inkunu nieħdu iktar fil tal-poplu Malti u għawċien barra. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Franza Ġu spjega kif Festivals Malta se tidħol s-sena l-ġdida mhux biss portafol ta' avvenimenti ġdid u divers imma wkoll miri ċari għall-futur. Din hija t-tielet istrateġija li se twassalna għal 5 snin li ġejjin, strateġija li hija bbażata fuq dak li nagħmlu u fejn nixtiequ nieħdu l-entità tagħna Festivals Malta biex inkunu aktar ta' sostenn u ta' għajnuna kemm għall-artisti tagħna. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li din hija triq li tkompli tpoġġi l-kultura Maltija fuq pedament b'saħħtu u futur li jħares il-qudiem. Dr. Bonnici temm jgħid li din l-istrateġija twieled viżjoni għal 5 snin li ġejjin.